405 snin, daqshekk huwa maħsub li għadda żmien minn fuq l-ewwel presepju li nafu bih f'Malta, jgħidu li fil-Knisja tad-Dominikani. Fir-Rabat kien jintrama presepju sa mill-1617 kif u minn xiex kien maħdum mhuwiex magħruf eżatt. Seklu wara l-imħabba tal-Maltin lejn il-presepju għadha ħajja, xita ta' dan huwa l-konkurrenza l-kompetizzjoni nazzjonali tal-presepji. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li ħabbar li din is-sena b'kollox applikaw 77 partiċipant li kienu maqsuma f'diversi kategoriji. Għal dawn kollha din it-tradizzjoni Maltija tfisser dedikazzjoni u ħila kbira. Ir-rebbieħa l kull kategorija se jitħabbru fit-8 ta' Jannar li ġej, iżda sa dan it-tant wieħed jista' jżurhom wieħed wieħed. Din is-sena se jkun aktar faċli li wieħed jagħmel dan għax b'differenza l snin oħra, din is-sena wieħed se jkun jista' juża t-teknoloġija biex isib fejn jinsabu dawn il-presepji. B'differenza l snin oħra din is-sena se jiġi ġenerat kodiċi QR li meta tiġi skenjata bil-mobile turi mappa ta' Malta bil-postijiet fejn jinsabu l-presepji li applikaw għal kompetizzjoni. Il-Ministru Bonnici kien qed jitkellem waqt żjara lil wirja tal-presepji fiż-Żejtun li fih qed jieħdu sehem 13 il-esibitur. Dawn l-esibituri kienu pparteċipaw f'masterclass u f'diversi workshop fuq il-bini tal-presepji. Saħaq li l-patrimonju tagħna huwa dak kollu li għamilna Maltin. Kull wirja ta' presepju parteċipi fil-kompetizzjoni nazzjonali se tkun miftuħa l pubbliku mill-ħadd 18 ta' Diċembru sal-ħadd 8 ta' Jannar.